tieni qariwa mill-Atti tal-Apostli kapitlu 2 nibdew bl-aħħar sentenza tal-priedka ta' l-Apostlu Pietru li għamel f'Pentekoste. U spiċċa l-priedka tiegħu b'dawn il-kelmiet. Għalhekk ħadkun taf fi żgur dar Iżrael kollha illi Alla għamlu kemm sid kif ukoll Kristu lil dan Ġesu li intom sallabtu. Kif semgħu hekk, intnifdu f'qalbhom u qalu l-Pietru l-Apostli l-oħra, se nagħmlu l-aħwa? U Pietru qalilhom, indmu u ħajkun mammed kull wieħed minnkom f'isem Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom. U tirċievu l-għotja tal-Ispirtu Santu. Għax għalikom hi l-weda u għat-tfal tagħkom u għal dawk kollha fil-bogħod għal kull min isejjaħ lejh is-sid Alla tagħna. U b'ħafna kliem ieħor xed u kompla jeżerthom billi qal kunu salvati minn dil ġenerazzjoni perversa. Għalhekk dawk li jaċċettaw kelmtu tagħmdu u żdiedu f'dak il-jum madwar 3,000 ruħ u ddedikaw irwieħhom għat-tagħlim tal-Apostli u għax-xirka fi qsim il-ħobs u fit-talb. Amen. Il-Magħmudija u l-ikla tal-mulej. Żewġ ordinanzi illi il-mulej ta' lill-Knisja tiegħu. Huma mwaqfin minn Ġesu stess. Il-Magħmudija ftit qabel ma tela lura lejn is-sema. Morru, għamlu tixxipli, ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Sant. U l-ikla tal-mulej Ġesu waqqafa f'dak il-lej stess li bata, fl-aħħar ċena. Meta għalinna biex nagħmlu dan tifkira tiegħu. Il-Magħmudija ma kienitx u laqqas l-ikla tal-mulej invenzjoni tal-Knisja, imma kienet il-rigal minn Ġesu, is-sid lill-Knisja. Hija għotja lil Alla. Hija għotja tal-Alla lilna, għotja ta' mħabba għad-dixxipli tiegħu. Naturalment huma żewġ ritwali jew ċerimonji illi għandna fit-Testament il-ġdid. Ara fil-Patt il-Qadim kellhom ħafna ritwali u sagrifiċċji tal-annimali u t-tempju u l-qassisin u l-ilbies partikolari tagħhom. Kellhom ħafna ritwali. Il-Patt il-ġdid għandna 2 biss, il-Magħmudija u l-ikla. Huma sinjali viżibbli li naraw, li nħossu, ta' realtajiet ta' grazzji interni, spiritwali ġo qalbna. Hu l-Magħmudija illi b'oġġetti materjali l-ilma u bl-azzjoni li inti tniżżel fl-ilma lill-kandidatu terġa' ttellaw qed turi Alla qed juri realtajiet spiritwali u l-istess il-ħobs u l-inbit kwejjex materjali u bl-azzjoni tagħna li niklu u li xorbu ukoll Alla qed jurina realtajiet spiritwali. Infatti Alla jitkellem magħna bil-kelma tal-Iskrittura imma l-ordinanzi huma wkoll mezz kif Alla jikkomunika magħna l-Evanġelju. Jagħtihunna in 3D bħala dram, xi ħaġa li narawha, nesperjenzawha realment. Huma żewġ ordinanzi li huma maħsubin propjament għad-dixxipli ta' Ġesu, għal dawk li jemmnu, għal dawk li huma tiegħu, għal dawk li huma salvati. U dan huwa il-modell konsistenti li naraw fit-Testament il-Ġdid. Jekk għattu attenti fil-qari, kif ċert li kontu, taraw kif l-Apostlu Pietru priedka l-Evanġelju. Mela l-Evanġelju jiġi l-ewwel, il-messaġġ jiġi l-ewwel. Xi ħud wieġbu kienu minfuda f'qalbhom u saqsew x'għandna nagħmlu. U l-Apostlu Pawlu qalilhom indmu, ibdlu l-ħsieb tagħkom,
ibdew triq ġdida. Sa issa li Ġesu ħsibtuh li kien impostur, kien giddib, kien midaj, ibdlu dak il-fema tagħkom fuq Ġesu. Emmnu fih li huwa il-mulej, li huwa s-sid, li huwa l-Kristu. L-Evanġelju l-ewwel, imbagħad għandek ir-rispons, il-konverżjoni, il-fidi, l-indiema. Imma mbagħad it-tielet indmu u tagħmdu. Il-magħmudija tagħmel sens f'dawk li diġà rrispondew għax ħaturihom realtajiet ta' dak l-affarijiet li ġraw f'qalbhom u f'ħajjithom. U mbagħad ukoll fil-qari ta' dalgħodu dawk li tagħmdu żdiedu magħhom, żdiedu mal-Knisja 3000 f'Pentekost. Imma kienu miżjuda mal-Knisja wara li tagħmdu. Issa huma formalment milquwa bħala membri fil-Knisja. U għax kienu membri fil-Knisja jieħdu sehem il-ħajja tal-Knisja, fix-xirka, fit-talb, fit-tagħlim tal-Apostli u fil-qsim tal-ħobs, fl-ikla tal-mulej. Mela dan huwa l-pattern li naraw fit-Testament il-Ġdid. L-Evanġelju pritkat, it-tweġiba tal-bniedem bil-fidi u bil-indiema, il-magħmudija u mbagħad is-sehem fil-ħajja tal-Knisja inkluż l-ikla tal-mulej l-Ewkaristija. Xuħut minna mamdin u inna li tammidna, oħrajn għadhom mhumiex mamdin, u oħrajn ħajtamdu dal-waqt. Il-mistoqsija primarja li trid issaqsi qabel titammet hija din. Jiena ġenwinament dixxiplu ta' Ġesu. Din hija l-mistoqsija. Għax il-magħmudija hija rigal, hija qotja ta' Ġesu lil dawk li huma dixxipli tiegħu. Jien dixxipli ta' Ġesu. U biex twieġeb il-mistoqsija titteġa tikkonsidra l-Evanġelju, l-aħbar it-tajba ta' salvazzjoni ta' Alla li hekk ħabb lid-dinja li tal il-liben il-waħdini tiegħu. Hija aħbar li però issibna u tikkonfrontana bil-qagħda miżera tagħna bħala midinbin. Midinbin għax ksirna l-liġi ta' Alla. Ma bdejniex, irribellajna kontra tiegħu. Flok il-verità gdibna, flok konna safjin konna żienja, flok konna kuntenti fih konna reba, gdibna, sraqna, dal-affarijiet kollha. Konna kburin, konna supervi, ma wrejniex mħabba, ebbisna qalbna għalih, semmejna l-isem tal-mulej fil-batal. Dawn id-dnubiet mhux sempliċement qegħdin nagħmlu ħsara lil nfusna. Imma primarjament huma affront kontra l-awtorità tal-Alla u s-sid ta' kollox. Meta int bħala kreatur, bħala creature li ddur fuq minn ħalqek u tgħidlu jien nisfidak, jien ma rridx nagħmel dak li trid inti. Daqshekk huwa serju dnub. U dan iġi fuqna toqol taħtija li nġorruh matul ħajjitna u jekk nibqgħu ikkakmati bih, allura mbagħad fil-ġudizzju ikun it-toqol illi jaddasna fil-qiegħ tal-infern. Din hija l-qagħda tal-bniedem. Hija qagħda taħtija minħabba dnubiet il-ksur tal-liġi ta' Alla. U l-istess dnubiet li nagħmlu juru huma sintomu ta' problema ikbar li qiegħda fil-qalb tiegħek għax il-dnub joħroġ minn ġol qalb tal-bniedem u jekk minnek joħorġu dnubiet allura taf illi l-għajn hija mħassra, il-qalb hija ribelluża, il-qalb hija qibsa għal Alla. Hekk isibna l-Evanġelju f'qagħda miżera, taħtija ta' qalb ribelluża u allura ta' separazzjoni ta' firda minn Alla li ħalaqna. Id-dnub bħal ħajt tal-konkos jifret lil bniedem minn Alla lajn ta' kull ferħ u ħajja. U f'din id-dinja jgħaddi f'din il-ħajja bl-għadab tal-Alla diġà fuqu, imma mbagħad l-għadab tal-Alla jissawwaq kompletament fuqu fil-ġudizzju meta ikun mitfuħ fl-għadira tan-nar fejn jixraqlu li jkun. Dan hu l-istat tal-bniedem mingħajr Kristu. Imma l-aħbar tajba hija appuntu din, illi Alla minflok ma ħallina f'dan l-istat
kif għamel lid-demonju li rribellaw kontra tiegħu ma tuhom l-ebda ċans, Alla ndaħal, Alla Trinità jindaħal biex jagħmel salvazzjoni ħelsien lil bniedem ribellus kontra tiegħu. Alla l-Missier illi mill-eternità ħabb lil poplu tiegħu, Alla l-Missier illi bagħat il-Libnu Ġesu, Alla l-Missier illi bagħat l-Ispirtu tiegħu biex jiġbor għalih poplu minn kull rokna tad-dinja. L-Evanġelju jibda minn Alla l-Missier. L-Evanġelju hu magħmul minn Ġesu Kristu li ben etern tal-Alla li ġie fid-dinja għex ħajja perfetta u kien ikkundannat għal mewt. Mhux minħabba d-nubiet li għamelu, imma x'Alla tefa' fuqu id-nubiet tagħna. U patta bil-mewt u d-dem li xeret fuq is-salib, darba l dejjem fuq is-salib biex jikkanċella, jeħles lil midneb minn dan it-toqol ta' dnub. Ġesu li miet, Ġesu li kien mitfun, Ġesu wkoll li qam mill-mewt issa rebbieħ fuq ix-xitan, fuq id-dnub, fuq il-mewt biex ħajtu jgħixha għal poplu tiegħu. Biex jinterċedi għalihom, biex jirrenja fuq l-univers li wara kollox għamel hu stess. Ix-xogħol tas-salvazzjoni huwa xogħol ukoll tal-Ispirtu Santu, li jagħti l-ħajja, li jibdel il-qalb, li jaqqad poplu ġdid, il-poplu tal-Alla. Huwa l-Ispirtu Santu li huwa s-siġill tas-salvazzjoni tagħna li jassigura li eventwalment aħna se nkunu fil-glorja ta' Alla. Dan huwa x-xogħol kollu ta' Alla l-aħwa. Salvazzjoni, l-Evanġelju aħbar tajba huwa xogħol li jagħmel Alla, mhux oġġett li nagħmlu aħna bil-ħila tagħna. Aħna ma stajna qatt impattu għal dnubietna. Aħna ma stajna qatt inbidlu l-qalb tal-ġebel li għandna. Infatti laqqas irridu nibdluha. Għax il-bniedem fil-ħażen tiegħu, fid-dlam tiegħu, fid-dnub tiegħu jippreferi dlam u ma jmurx għad-dawl. Imma x-xogħol ta' Alla huwa appuntu xogħol ta' kreazzjoni ġdid, ta' ħolqien ġdid. Xi ħaġa li seta' jagħmilha hu biss. Iva, Alla jagħti l-maħfra fuq il-mertu ta' Ġesu, mhux għax għamil xi ħaġa tajba inti, imma sempliċiment għaliex ħadd ieħor ħa id-dejn tiegħek u ħallsu hu. Alla allura jaħfer il-midneb li jemmen fi Kristu kompletament. Alla jagħti qalb ġdida li qabel kienet ribelluża, li qabel ma rridx tobdi lill-Alla, li qabel kienet ribelluża kontra Alla, anzi topponih. Issa għandu qalb li tixtieq tobdi, li għandu l-liġi tal-Alla, il-ferħ tiegħu li x-xewqa ta' qalbu u li joġob lill-Alla. U qabel li konna parti minn umanità misħuta, umanità mitlufa, issa inġbarna f'poplu ġdid bir-ras tagħna li hu Ġesu Kristu, il-Knisja. Qabel li ma konniex poplu, issa sirna parti mill-poplu tal-Alla. Mela il-mistoqsija li nagħmellek hija din. Jekk ħadd tagħmel saqsi lilek innifsek, inti dixxiklu ta' Ġesu. Smajtu l-Evanġelju, fimtu, taċċettaħ li huwa veru dawn il-ħwejjeġ li qegħdin ngħidu, li mhumiex fairy tales imma huma realtajiet storiċi li ġraw. Tajli iva, ma b'daqshekk mhux biżżejjed. Għaliex anke x-xitan jemmen dawn l-affarijiet kollha u jaf li huma vera. Biex tkun salvat trid tabbraċċja lil Kristu, trid tanqu miegħek, trid tafda fih, trid tgħidlu mulej. Ikollok ħniena minni midneb. U l dak li b'qalb sinċira, b'indiema, idur lejh u jitolbu ħniena il-mulej Ġesu jilqgħu u jagħtih l-ħajja. Jekk mela inti dixxipli ta' Ġesu, l-ewwel ħaġa li jikmandak tagħmel il-mulej tiegħek huwa appuntu il-magħmudija. Hija sinjal tal-għaqda tal-kredent ma' Kristu. Sinjal illi il-maħbub tiegħek Ġesu jagħtik biex jurik illi inti unit miegħu, maqut miegħu. Bħal dan iċ-ċurkett tat-tieġ illi tatni l-mara u jien tajt ieħor lila biex nuru li xulxin illi isma' inti tiegħi u jiena tiegħek. Iċ-ċurkett innifsu m'għandu l-ebda valur partikolari, okej, naqra deb u dan xejn, imma għalija jfisser ħafna. Għax għalija dan iċ-ċurkett ifisser li hemm xi ħadd li jħobbni u jiena nħobba.
u hemm għaqda bejnietna. Il-magħmudija meta int se tinżel fl-ilma u se terġa' tittella mill-ilma hija azzjoni sempliċi imma għandha sinifikat kbir. Ma tafux jgħid l-Apostlu Pawlu li aħna li konna magħmdin f'Ġesu Kristu, konna magħmdin fil-mewt tiegħu. Għalhekk aħna mitfunun miegħu fil-magħmudija fil-mewt biex bħalma Kristu qam mill-imwiet bil-glorja tal-Missier, hekk ukoll aħna nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Għax jekk sirna ħaġa waħda miegħu fix-xekk tal-mewt tiegħu, hekk ukoll inkunu ħaġa waħda miegħu fix-xekk tal-qawmien tiegħu. Innutaw il-kliem li juża l-Apostlu Pawlu, magħmdin f'Ġesu Kristu, bħal meta taqbad biċċa u taddasa ġol ilma. Dik il-biċċa issa hija imxarba bl-ilma li daħħalta ġo fih. Aħna konna mazzin fi Kristu, aħna maqudin miegħu. Mitfunin miegħu. Nnotaw il-kelma, kelma li tissinifika għaqda, jien miegħu. Ħaġa waħda miegħu jgħid, sirna ħaġa waħda miegħu. Din hija l-unità li qed nitkellmu fuqha. U l-magħmudija tissinifika, tissimbolizza din l-għaqda li għandna ma' Kristu. L-istess fil-Kolossin jgħid, aħna mitfunin miegħu fil-magħmudija li fija intom ukoll qomtu miegħu permezz tal-fidi fil-qawwa talla li qajmu minn belli mwiet. Għal darb'oħra, mitfunin miegħu dik l-għaqda, qomtu miegħu. Iva, il-magħmudija primarjament hija simbolu tal-għaqda tiegħek ma' Kristu. U allura għax inti f'unità miegħu, għax inti għandek sem minn Kristu, allura iġġib il-benefiċċji kollha ta' dik ir-relazzjoni. L-ewwel nett il-maħfra ta' dnubiet. Għax Kristu li miet għal dnubietna u li qam għal ġustifikazzjoni tagħna. Mela fi Kristu inti miet tal dnubietek huma mħallsa, huma mwaħlin mas-salib. U bħalma Kristu qam għal ġustifikazzjoni inti issa quddiem Alla tidher ġuż. Fuq il-mertu ta' min? Il-mertu ta' Kristu li inti issa unit miegħu. Mbagħad għandek ukoll il-benefiċċju ta' ħajja ġdida. Mejtin għadnu bietna. Il-ħajja ta' qabel il-konverżjoni issa hija imsalba mas-salib. Issa għandi ħajja ġdida, il-ħajja tal-qawmien. U bħalma Kristu qam biex jgħix għall-glorja t'Alla, hekk ukoll int faqda miegħu tiddedika l-bqija ta' ħajtek biex tgħix għall-glorja t'Alla. Il-maħfra l-ħajja ġdida l-unità. Tielet ħaġa illi tissinifika l-magħmudija ara tifhmu din, illi bħalma jiena maqgħad ma' Kristu, int li kont emmint u ta'mmit fi Kristu, int ukoll maqda ma' Kristu. U int ukoll, aħna l-koll li jemminna fih u magħmdin fi Kristu. Allura peress li aħna l-koll maqudin miegħu, ma aħna maqudin ma' xulxin. Intom il-kollu li talla bil-fidi fi Kristu Ġesu, tgħidilna l-Iskrittura. Għax intom il-koll tammittu fi Kristu, il-bistu l-Kristu. Bħalli kieku issa għandna uniformi ġdida. M'hemmx la ludi u lanqas Grek, m'hemmx la l-siru lanqas ħieles, m'hemmx la raġel u lanqas mara, minkejja distinzjonijiet nazzjonali, soċjali, ta' ġeneru, għax intom il-koll wieħed fi Kristu Ġesu. Wieħed għax il-koll qegħdin fih. Qegħdin fi Kristu, jekk ma qegħdin fi Kristu allura aħna niġu mawqudin flimkien bħala ġisem wieħed. Din l-ħwajja l-magħmudija, sinjal tal-għaqda tagħna ma' Kristu, u allura tal-maħfra, allura ta' ħajja ġdida, u allura tal-għaqda mal-oħra, mal-aħwa l-oħra. U lil dawk imbagħad li jitgħamdu u allura formalment jidħlu jsiru parti mill-Knisja jieħdu sem ukoll mit-tieni ordinanza li hija l-ikla tal-mulej. L-Ewkaristija li tfisser ringrazzjament, il-mejda tal-mulej, il-komunjoni, sejħilha li trid. Li trid, għax l-Iskrittura tagħti dawn it-titli kollha ta' lil din l-ordinanza. U l-ikla hija sinjal tal-komunjoni tagħna ma' Kristu u tal-komunjoni tagħna ma' xulxin. Issa ma' xejn l-Apostlu Pawlu.
it-tazza tal-barka li jinbirku mhijiex ix-xirka fid-demm ta' Kristu. Il-ħobs li naqsmu mhuwiex xirka fil-ġisem ta' Kristu. La darba hemm ħobża waħda, aħna l-ħafna niffurmaw ġisem wieħed. Għax nieħdu l-kol sem minn ħobża waħda. Meta aħna nieħdu l-ħobs u l-inbit, x'qegħdin ngħidu? Li jien għandi sem, li għandna pparteċipajt mill-ġisem ta' Kristu moti għalija fuq is-salib, mid-demm li huwa xerret għalija fuq il-Kalvarju. Jien mhix barrani, jien attwalment ħadd sem minnu. Daqskemm nikol il-ħobs u nixrob l-inbit jiena bil-fidi ħadd mill-benefiċċji tas-sagrifiċċju ta' Ġesu fuq is-salib. Imma dan again mhux oġġett li għamiltu jiena biss imma għamiltuh ukoll. Il-kol kemm aħna qegħdin hawnhekk abbażi tal-istess salvazzjoni ta' Kristu. U allura hemm dik l-unità bejnietna, hemm din ix-xirka bejnietna, hemm din l-għaqda unità bejn l-aħwa. Għalhekk mela l-ikla hija sinjal ta' komunjoni tagħna ma' Kristu li mallem is-Salvatur tagħna u hija sinjal ukoll tal-komunjoni tagħna wieħed mal-ieħor bħala membri fil-ġisem ta' Kristu. Jekk il-magħmudija qabbilnija maċ-ċurkett tat-tieġ għax hija s-sinjal tal-unjoni tagħna ma' Kristu u ma' xulxin. L-ikla nistgħu nqabbluha mal-mejda tal-pranzu li madwarha tinġabar il-familja biex nagħmlu xirka ma' xulxin, biex nieklu, biex nifirħu flimkien. Allura l-ikla tal-mulej hija ċelebrazzjoni tal-komunjoni u l-espressjoni tal-komunjoni tagħna. Mela l-magħmudija sinjal tal-unjoni, l-ikla sinjal tal-komunjoni. Il-magħmudija nagħmluha darba fil-bidu tal-mixja tagħna, inti tiżżewweġ darba, imma mbagħad għandek ħajtek kollha tgħix mal-mara li ħabbejt jew mar-raġel li ħabbejt. Il-komunjoni xi ħaġa li nirrepetuha u nagħmluha minn ġimgħa l ġimgħa tul il-bqija ta' ħajjitna. L-aħwa ħalli nagħmel jew ngħid kelma lil 3 gruppi ta' nies differenti. L-ewwel nett lil katekumeni lilkom li se titgħamdu. Nifraħ magħkom, nirringrazzja lil Alla li tagħkom qalb ġdida, li tagħkom id-don tal-fidi u tal-indiema, li tagħkom is-salvazzjoni li għaqqadkom miha. Ilqa dan is-sinjal. Din it-token li l-maħbub tiegħek qed jagħtik. Mhux int se tagħmel xi ħaġa lil Ġesu meta titgħammed. Huwa hu li qed jagħtik dan is-sinjal tal-imħabba tiegħek. Tista' tgħid ħafna affarijiet fuq ir-relazzjoni tiegħek ma' Kristu. Jekk ikolli niġbor f'kelma waħda ngħidlek kun fidil lejn dak li ħabbek u ta' lilu nnifsu għalik. Kun fidil fis-sabiħ, fl-ikraħ, fit-tluħ, fl-inżul, fil-ferħ, fin-niket, meta tkun persegwitat, ixini l-okkażjoni żomm sod ma' dak li rabtek ma' qalbu. Ntikom dan il-vers mill-Littra l-Galatin kapitlu 2, vers 20, li jiġbor fih is-sinifikat kollu tal-magħmudija. Fl-Apostlu Pawlu jgħid u din tista' tagħmilha t-talba tiegħek jew l-istqarrija tiegħek. Jien imsallab ma' Kristu. Madankollu jien ngħix imma mhux jien. Imma Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li ngħix issa, ngħixha bil-fidi fl-iben Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Il-Mulej jiberikkom. Jista' jkun li fostna hawn xi wħud li huma ndeċiżi li qatt ma tagħmdu u ma jafux jekk għandhom xi jitgħamdu. X'naqbad ngħid? Jista' jkun hemm żewġ raġunijiet primarji għalfejn ma trix titgħammed.
Waħda minnhom hi li jien m'għandix interess fi Kristu. M'għandix interess fl-Evanġelju. Jiena rrid ngħix ħajti kif irrid jien mingħajr intħil, u dan l-affarijiet kollha li qed issemmi għalija ma jagħmlu sens ta' xejn. Dik tista' tkun ir-raġuni għalfejn ma tridx titgħammed. Insaqsik mistoqsija waħda biss u waħsibha sew. Tassew trid tgħix u tmut mingħajr Kristu. U qal jien hu t-triq, il-verità, il-ħajja. Kif tista' tasal jekk ma timxix fi triq? Kif tista' ssib dak li huwa ġenwin jekk tiġħad il-verità? U kif tista' tgħix jekk tbarri minn ħajtek lil dak li hu lajn il-fonti ta' kull ħajja? Aħsibha sew. Tassew trid tgħix u tmut mingħajr Kristu. Ma forsi tgħid li le, ta' jiena l-Kristu nemmen fih u nħobbu. Imma għadni minix lest biex nitgħammed. Jista' jkun li għadek m'intix lest biex titgħammed. Imma ħa ngħidlek din biss. Kristu huwa lest għalik. Ejja għandu kif int. Jekk temmen, ejja kif int. Bid-dubji tiegħek, bid-nubiet tiegħek, bl-inkonsistenzi tiegħek, ejja, ħalli fidejh biex jibdlek, isawrek, ikabrek. Isma' l-Magħmudija mhix eżattament il-gradwazzjoni mill-università ta'. Il-Magħmudija dħul fil-kindergarten. M'hemmx għalfejn tkun professur. Ejja kif int. U mbagħad minn hemm il-qudiem ħajjalmek u ħajmexxik il qudiem. L-aħħar ħaġa li rrid ngħid huwa lilkom l-aħwa li emminna fi Kristu u konna magħmdin. Kollha kemm intom tiftakruh il-jum tal-Magħmudija tagħkom, mhux vera. Jien tgħammilt 37 sena ilu, St. George's Bay. U għadni niftakru qisu l-bieraħ. Għax hija one of those landmarks fil-ħajja tiegħek illi inti tibqa' tiftakar. Ejja nġeddu l-impenn tagħna lejn Alla tagħna, Alla Trinità illi ħadem għalina biex isalvana. Il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu li fismu konna magħmdin. Il-Missier li darba ma kienx missier tagħna, darba konna barranin u orba għalih, konna stranġiri, infatti konna dewwa tiegħu, illum nsejħulu Abba Missier. U li ben, li darba ftit li xejn kellna interess fih, illum huwa l-maħbub ta' ruħna. U l-Ispirtu Santu li darba ma konniex nafuh, ma konniex narfuh, illum jammar ġo qalbna, jgħix ġo fina. Ma fadalli xejn ngħid ħlief li nitlob lil Alla biex il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-imħabba t'Alla u x-xirka tal-Ispirtu Santu ikunu magħna lkoll. Amen.